L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qalet li l-impatt fuq il-membri tagħha huwa d-doppju għaliex minn barra żieda fil-prezz tal-fuel qed jiffaċċjaw pressjoni ħalli għolew il-pagi tal-ħaddiema. L-Assoċjazzjoni appellat lill gvern biex inaqqas l-ispejjeż li bihom topera l-Ena Malta u biex joħroġ bi strateġija iktar effettiva għax-xiri tal-fuel. Sa dan it-tant il-kellim laburista s-soċjetà ċivili Gino Kawki qal li l-imsieħba soċjali u l-membri tal-MCSD ma kinux ikkonsultati dwar l-għajnuna lil persuni vulnerabbli minħabba dawn iż-żidiet. Gino Kawki qal li dan juri kemm il-gvern reġa' falla fejn jidħol id-dialogu soċjali. Qal li l-gvern informa lill-imsieħba soċjali biż-bittra qabel ħabbar li se jagħti l-għajnuna. Bitweġiba għal dan il-Ministeru tal-Finanzi qal li l-Oppożizzjoni ma tafx kif jaħdem id-dialogu soċjali. Iżda l-Partit Laburista permezz ta' Gino Kawki fakkar li fl-ewwel laqgħa tal-MCSD li saret f'Jannar kien tħabbar li se jsir rapport dwar l-impatt taż-żidiet li impona l-Gvern fil-prezzijiet. Fil-laqgħa ta' April kien tħabbar li m'hemmx lokal kumpensa l-familji, iżda li kienet qed tkun ikkunsidrata għajnuna għal dawk vulnerabbli, waqt li fl-aħħar laqgħa ma kinux deċiżi d-dettalji dwar dan il-kumpens. Laqgħa li kellha ssir fl-aħħar tax-xahar li għadda baqgħet ma saritx għax il-Ministru Tonio Fenek ma setax jattendi. Gino Kawki fakkar kif fid-dawl taż-żidiet il-ġodda li impona l-Gvern u żidiet lill Prim Ministru tali ilu nnifsu lill kabinett 110,000 familja ma huma se jieħdu l-ebda għajnuna.